Fil-qorti l-imħallef Edwina Grima tat raġun lill avukati ta' Jorgen Fenech l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia meta iddikjarat li kummenti li ta' fl-aħħar jiem l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi jippreġudikaw ġuri ġust fil-konfront tagħhom. Din id-deċiżjoni ġiet wara li l-avukati ta' Fenech resqu rikors fil-qorti brabta ma' intervista li ta' Jason Azzopardi lis-sit La Vim Malta. F'din l-istess intervista l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika allega li l-provi kollha jippontaw lejn Jorgen Fenech. Fid-deċiżjoni tagħha l-imħallef Grima sostniet li tali kummenti jinterferixxu fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja u anke influwenzaw lil ġurati li għadhom iridu jintgħażlu fil-proċess għall-ġuri. Anke l-Aqda Repubblika innifisha ħarġet tiddefendi lil Jason Azzopardi bil-President onorarju tagħha Robert Aquilina jikteb fuq Facebook fejn qabel miegħu u konferma l-istess dikjarazzjoni. Hu id-deputat nazzjonalista Carol Aquilina qal li meta Jorgen Fenech talab il-proklama kienet jitlob l-immunità mill-konsegwenzi ġudizzjarji tal-emil kriminali tiegħu u allura kienet jammetti waqt li tenna li kull interpretazzjoni oħra ibiż gidba. Esperti legali li tkellmu ma' News bil-kundizzjoni ta' l-anonimità il-ġimgħa stqarraw li ma jeskludux li tali kummenti kellhom lan li tassew iħarbtu il-proċeduri li għaddejjin u teknikament iwasslu biex il-każ kollu jaqa'. Dan aktar u aktar meta persuni bħal l-avukat Jason Azzopardi jafu sew kif taħdem is-sistema ġudizzjarja. Fid-digrit tagħha l-imħallef Grima ordnat lis-sit La Vim Malta biex ineħħi l-biċċa tal-intervista fejn Azzopardi tkellem dwar Jorgen Fenech waqt li l-istess Azzopardi ġie ordnat ukoll ineħħi l-intervista minn fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook. Minkejja dan mhux magħruf jekk l-istess kummenti għadhomx qed jiċċirkolaw fuq il-midja soċjali permezz ta' sorsi oħrajn, xi ħaġa faċli ħafna li ssir bit-teknoloġija diġitali tal-lum.